Forsi għal ħafna ġurnalisti li llum jaħdmu fil-qasam tal-medja u li laħqu lil Perit Mintoff fl-aħħar żminijiet tiegħu fil-Parlament jafuh bħala bniedem xi ftit jew wisq diffiċli li tirrapportah. Iżda l-minħadem fi żmien il-Perit meta kien Prim Ministru mexxej Laburista jgħidu li kontrarjament għal mod ta' kif wieħed jaħseb kien faċli ħafna li tirrapportah filwaqt li jsostnu li Mintoff qatt ma ndaħal f'xogħolhom. Fost il-ġurnalisti veterani li ħadmu fi żmien il-Perit Mintoff kien hemm Charles Mizzi li fost l-oħrajn kien jirrapporta l-mass meetings tal-Perit. Pero kien sodisfazzjon u din ngħidha wara esperjenza twila ta' diversi rapporti ta' meetings ta' Mintoff illi qatt ma ċempel l-editur jew lili jew xi reporter ieħor qal in-nies hemmhekk għamiltu ħażin, hemmhekk I was misquoted, jiġifieri kemm jgħidu li Mintoff jindaħal, kien jgħidu li hu dittatur, rid jara kollox. Fir-rapport li konna nagħmlu tiegħu qatt ma indaħal jew għadda komment wara r-rapporti. Kif jirrakkonta Charles Mizzi, il-Perit Mintoff ma kienx irid li jkollu l-ġurnalisti jiġru warajh l-aktar meta kien ser isiefer fuq żjara uffiċjali. U kif jarana kien kważi jifferoċja minn badkom kif tafu li ħansiefer, eċċetera. U kummenti li kien jagħtina jew fejn sejjer jew x'inhi l-missjoni ftit jew xejn. L-istess jirrakkonta l-ġurnalist veteran Manuel Zammit li fi żmien Mintoff kien editur tal-Freedom Press. Ma kienx problema li tikkaverjaħ il-Mintoff, Mintoff jitkellem lek b'ċertu pawsiet, allura itik iċ-ċans li inti naturalment toqgħod moħħok hemmhekk. Manuel Zammit jirrakkonta esperjenza li għadda minnha meta mar jirrapporta konferenza tal-aħbarijiet wara żjara li delegazzjoni tal-Gvern Nazzjonalista u l-General Workers Union għamlet f'Londra fl-1967 għal taħdidiet dwar ir-rundown tas-servizz Ingliżi. Qal li kien għadu daqsxejn ta' ġuvnot u ma kienx qed jistenna li se jaffaċċja lil Dom Mintoff u lill-eżekuttiv Laburista kollu. U ħadd il-ħasda ta' omri, għaliex hemmhekk rajt l-eżekuttiv kollu kien hemm Anton Buttigieg, Dani Cremona, u l-membru kollha ta' eżekuttiv. Pawlu Xwiere, Pakta Barbara, Lajvi, insomma, tmexxija ta' dak iż-żmien. U Mintoff qal li poġġi bil-qiegħda qal li kif mort, kien ħafna nice miegħi. Għal issa taf xi riduk, tgħidilna x'qal ġewwa Tart Kingswell għax iridu noħorġu stqarrija bit-tweġiba.